Waqt il-programm vi li ttella mis-siġġi u l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li fir-roadmap ta' gvern ġdid parti sostanzjali mill-kapitlu dwar it-turiżmu huwa maqut mal-Air Malta. B'kuntrast iżda l-programm elettorali nazzjonalista ma jagħmel ebda referenza għall-linja nazzjonali tal-ajru għal is-sitwazzjoni ta' fejn waslet l-Air Malta llum hija responsabbiltà tal-gvern preżenti. Gvern ġdid min-naħa tiegħu se jkun qed jonora l-ftehim li hemm mal-Unjoni Ewropea iżda fl-istess waqt jagħmel bidliet strateġiċi li jassiguraw futur pożittiv għall-Air Malta għal Joseph Muscat. L-Air Malta għalina għandha futur. L-Air Malta għandha futur bħala parti minn strateġija ekonomika u tat-turiżmu. U għalhekk li waħda mill-bidliet strateġiċi li qed nipproponu fir-roadmap tagħna hija li r-responsabilità tal-Air Malta taqa' taħt il-Ministeru tat-Turiżmu. Ma jagħmilx sens f'qafas ta' ekonomija li tiddependi mill-inqas terz tagħha fuq it-turiżmu illi il-punt tal-Air Malta jaqa' taħt ministeru totalment differenti. Qal li l-Air Malta għandha potenzjal li tikber billi tidħol fi swieq akbar filwaqt li jinżammu wkoll il-low cost carriers. Il-punt ewlieni mhuwiex segret u il-punt ewlien ta' any successful restructuring hija li wara li taqta' l-ispejjeż tmur għal suq ikbar. U s-suq ikbar huwa ovvjament is-suq Ewropew, huwa wkoll is-suq tan-naħa t'isfel, ġifieri tal-Afrika ta' fuq u partijiet oħra kif ukoll sinerġiji ma' kontinenti oħra b'tali mod illi nużaw bl-aħjar mod ir-riżorsi ta' dan il-pajjiż. Il-mexxej Laburista qal li tmexxija tal-Air Malta bħala qas strateġiku għal pajjiżna għandha tibqa' f'idejn l-Istat biex jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet ekonomiċi filwaqt li jkunu protetti l-impjiegi tal-ħaddiema kollha. Waqt il-programm Joseph Muscat tkellem ukoll dwar ix-xogħol prekarju u semma l-kunċett ta' equal pay for equal work, jiġifieri l-istess kundizzjonijiet għal persuni li jagħmlu l-istess xogħol. Il-mexxej Laburista tkellem dwar il-ħtieġa li l-korp tal-pulizija jkun immodernizzat u li jiġu reklutati pulizija b'ċertu ħiliet li jkunu jistgħu jgħinu fid-Dipartiment ta' kontra l-frodi, saħaq li għandu jkun hemm ukoll unit speċjalizzat f'inħawi turistiċi. Fil-pulizija stess għandu jkun hemm aktar kontabilità u trasparenza għal Joseph Muscat u għalhekk gvern ġdid jinstalla CCTV cameras fil-lokab tal-pulizija filwaqt li l-interrogatorji ikunu rekordjati. Joseph Muscat irringrazzja li żgħażagħ kollha li qed jipparteċipaw fl-elezzjonijiet li ġejjin kemm dawk fih dan il-Partit Laburista kif ukoll f'partiti politiċi oħra. Matul dan il-programm ipparteċipaw ukoll il-kellim Laburista Luciano Busuttil u l-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Daniel Mikallef.